Ta' 6 xhur ġie adottat minn Rumanija, iżda forsi b'differenza għal ħafna minn kważi l-bidunet kien jaf li minn barra l-familja li trabbieħ għandu familja oħra. Din hija l-istorja ta' Marius Muscat ta' 24 sena minn Haddingli. Ma naqal li l-ġenituri tiegħu qatt maħbew xejn minnu. Qatt maħbew li xejn, anzi kienu jgħidu li inti laki għax għandek żewġ ġenituri oħrajn. U ovvjament iktar ma beda jgħaddi żmien iktar bdew jgħidu li il-kliem adattat sakemm fl-aħħar mill-aħħar ġejt fi stat fejn stajt nifhem 100% x'inhi s-sitwazzjoni tiegħi. Wastqar li dejjem kellhom tifhir għall-familja naturali tiegħu. Ta' 16-il sena Marius ma rifittex lil ġenituri tiegħu fi Rumanija, iżda meta mar fl-indirizz li kellu sab biss lil nantu. Din qantlu li l-familja naturali tiegħu emigrat lejn Spanja. Jattatu album bi ritratti ta' familtu l-ismijiet tagħhom. Marius spjega li b'din l-informazzjoni beda jagħmel xi tiftix fuq Facebook u sab persuna li tixbaħ wiċċ fuq ritratt u għattanta xortieħ u kellima. Wara ftit ġimgħat kelli risposta u wiġbitni din il-persuna u qalt li ma kienitx tafni lili u li ma kellix l-ebda kuġin li hija ġo Malta jew li jismu Marius u qed mela l-istorja tiegħi wafqetaw. Din il-persuna ftit wara reġgħet għamlet kuntatt, qaltlu biex jitkellmu fuq Skype. Kif ftaħna Skype ikkonnettjajna u xieħlu l-kameras, niftakar kien hemm il-persuna li llum naf li hija l-kuġina tiegħi li kien hemm fir-ritratt u kien hemm persuna oħra li kif xielet il-kamera l-ommi adottiva tiegħi qalt li dik hija ommok għax kienet għarfitha minn mindu kienet tatni għall-adoption. Spjega kif il-familja naturali tiegħu tagħtu sorpriża meta ltaqgħu xarejn wara l-miliet u minn dak iż-żmien baqgħu f'kuntatt kontinwu, tant li tgħallem jitkellem l-Ispanjol. Kontakt għadna sallum il-ġurnata, nkellmu l-xulxin through internet u mbagħad fl-Easter tas-sena ta' wara li kunu ġew ma kont mort jien hemmhekk. Iżda dan kollu ma kienx ikun possibbli kieku Marius ma sabx l-appoġġ u s-sosten tal-familja li adottatu u tagħtu futur f'pajjiżna. Talmuni li dejjem napprezza lill ġenituri bioloġiċi tiegħi x'li kieku ma kienx għalihom ma kienux ituni għall-adoption ma kienx ukoll il-ħajja li għandilhom. Marius spjega li minn barra l-karriera tiegħu fil-qasam tal-karozzi jaqsam ukoll ħinu l-esperjenza tiegħu ma' koppji li qed jikkunsidraw l-adozzjoni. Nagħmluhom ftit kuraġġ biex ma jaqtawx qalbhom li m'għandhomx iħossuhom xejn inqas minn ħadd ieħor għax forsi l-bambi ma jkunx provdilhom tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.